Il-kriżi tal-enerġija għadha fuq nett tal-aġenda tal-Unjoni Ewropea u għalhekk li l-ġimgħa se ssir laqgħa urġenti tal-Kunsill tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea. Il-laqgħa se ssir fiċ-Ċekja li bħalissa għandha f'idejha il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. F'isem Malta se tieħu sehem il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli. Din il-laqgħa se tiddiskuti il-proposta tal-Unjoni Ewropea biex jitnaqqas il-konsum tal-elettriku. Dan wara li f'Lulju il-Kunsill qabel dwaqt tnaqqis ta' 15% fil-konsum tal-gass biex jipprova itaffi il-problema tal-provista li hemm bħalissa u li mistennija teskala fix-xitwa li ġejja hekk kif jiżdied il-konsum tal-gass minħabba t-tisħin. F'dan il-każ Malta rnexxielha tikseb deroga minn dan it-tnaqqis obbligatorju. Apparti minn hekk l-Unjoni Ewropea qed taħseb li jkun hemm tnaqqis addizzjonali tal-konsum tal-enerġija. Fil-mira din id-darba hemm il-konsum tal-elettriku li madwar l-Ewropa laħaq prezzijiet straordinarji. Il-mira hi li jkun hemm tnaqqis ta' 10% fil-konsum tal-elettriku. Fid-dawl ta' dan, tħabbar li minn Diċembru sa Marzu li ġej, il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea rridu jaraw li jitnaqqas il-konsum waqt is-sigħat li fihom il-prezz ikun l-aktar għoli. F'dawk is-sigħat it-tnaqqis fil-konsum għandu jkun ta' 5% tal-elettriku gross meta kkumparat mal-5 snin li għaddew. Dan mistenni affettwa il-kompetitività tal-intrapriżi u sansitra joħloq telf ta' produzzjoni li jista' jirriżulta f'telf ta' eluf ta' impjiegi madwar l-Ewropa kollha. Dwar dan tkellmet il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli f'kummenti mal-medja. Ma nistgħux nagħmluha f'pajjiżna għaliex iċ-ċokon ta' pajjiżna l-fatt li aħna diġà pajjiż elettrifikat ħafna kkumparat ma' pajjiżi oħra li pereżempju anke biex isaħħnu djar tagħhom għandhom pajpijiet tal-gass li iwasslu dik l-enerġija fid-djar xi ħaġa li aħna m'għandniex. Il-fatt li l-industrija tagħna hija elettrifikata ħafna wkoll. Il-fatt li pereżempju l-produzzjoni tal-ilma f'pajjiżna tiddependi ħafna mill-elettriku qegħdin nagħmlu l-każ tagħna u dan huwa punt li ser inkunu qegħdin ninnegozjaw dwaru b'saħħitna biex dak it-tnaqqis mandatorju ma jkunx japplika l pajjiżna minħabba iċ-ċirkostanzi tagħna. Apparti dawn, l-Unjoni Ewropea qed taħseb ukoll biex ikun limitat il-prezz ta' ċertu sorsi ta' enerġija fosthom dik rinnovabbli nukleali biż-żejt u bil-faħam. Eħsiebu li bl-ammont li kull stat jirnexxielu jiffranka fl-ispiża tal-elettriku minn dawn is-sorsi jingħadda lil kumpaniji tal-elettriku biex jitnaqqas il-prezz lil konsumaturi. Fil-każ ta' Malta dan ma japplikax għax pajjiżna m'għandux ġenerazzjoni miż-żejt jew mill-faħam jew enerġija nukleali u l-panelli fotovoltaiċi qegħdin fil-biċċa l-kbira fuq il-feed-in tariff. B'riżultat tad-deċiżjonijiet tal-Gvern, il-familji u n-negozji Maltin ma esperjenzaw l-ebda żieda fit-tariffi tal-elettriku. Diversi stati membri fosthom Malta qed jimbuttaw ukoll għal-limitu fuq il-prezz tal-gass. Il-ħsieb huwa li l-elettriku li jiġi ġenerat mill-gass ma jibqax bil-prezzijiet esaġerati li hemm bħalissa. L-idea li l-iktar qed tikseb appoġġ hija dwar limitu fil-prezzijiet li jkun hemm dinamiku b'tali mod li l-Ewropa xorta tibqa' suq attrajenti għal produtturi tal-gass naturali likwifatt l-LNG. Iżda li tevita l-ispekulazzjoni li hemm fis-suq bħalissa. Malta tgawdi minn ftehim fit-tul għal provvista tal-LNG bi prezz irħas imma xorta hija esposta għal prezzijiet għolja tal-elettriku li timporta mill-interkonnekter mal-Italja li jlaħħaq mal-20% tad-domanda nazzjonali. Fil-laqgħa tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea il-ġimgħa mistenni ssir ukoll diskussjoni dwar is-sitwazzjoni li żviluppat din il-ġimgħa dik ta' ħruġ tal-gass minn pipelines Russi li jissupplixxu l-enerġija lejn il-Ġermanja.